meta nibdew nikbru fl-età, jista' jkun li wieħed ikollu l-problema jew il-periklu ta' over-exercising? Probabbilment. Meta saqsejtilek bdejt titħaqat li pajjiżi ma tantx ikollna dik il-problema. L-ikbar problema li hawn f'pajjiżi li huma obeżi mhux Malta biss hija under-exercising. Tajjeb, jiġifieri li bniedem ma tantx jiċċaqlaq. Over-exercising jekk bniedem għandu xi injuries jew uġieħ dejjem l-ewwel jieħu parir ta' fiżjoterapista ta' x'għandu jagħmel u x'għandu jevita. Ejja ħantilqu minn hemm. Imma mbagħad jekk insibu mqar Sebastian Bastian, skużani għedna għal-isem, għax ma qabattux eżatt. Brandon, ġibta. U s-probabli il-direttur jismu Sebastian. Bella prosa, għawa tajje, sorry, Brandon. Semma kemm importanti li jkollna naqra ħina li nafusna. Mela għawdi l-istigma illi per eżempju il-mara tagħmel sewwa toħroġ tiltaqa' eċetera u raġel qisu mid-dar għax-xogħol mix-xogħol għad-dar. Għax kwalunkwe ħaġa żejda mhux kulħadd kif qed tajjeb inti, naturalment. Imma imbagħad u forsi daw is-sinjura ħajaqblu miegħi. Hemmhekk fejn anke jibdew ċertu problemi xi dwejja għandi, avolja l-familja u r-rajt imma jiena ħossni abbandonajt lili nnifsi, mix-xogħol għad-dar mid-dar għax-xogħol m'għandix żvok, li inti toħroġ imqar tagħmel nofsija eżerċizzju. Tmur għand il-barbier, tmur tilbes, tmur tixi xi ħaġa x'tilbes. Għandek nofsija għalik, għandek sija għalik, dik hija kruċjali għas-saħħa mentali. Għax jiswa li jkollok is-saħħa fiżika, x'jiswa li jkollok bniedem li tajda tarahom ma tpenġieħx u mbagħad imdejjaq mentalment. Mela, il-fatt li inti iddedikajt naqaħina li kien nifsek diġà hija importanti. Mela għal ħafna nies li qed jarawna barra, inti hom parir isma' toqgħodx tinkwita fuq l-over-exercising, ġismek ħajurik, jekk għandek bżonn break, jekk isa għaddit gaffa minn fuqek inħobbu ngħidu aħna dakinhar srieħ. Tajtx għax jiena ddeċidejt li mmur training 7 darbit fil-ġimgħa sija kuljum. Jekk ġismek qed jurik li għandek bżonn tistrieħ, strieħ. Ma ħafna minna l-problema hija under-exercising u mhux over. Dak il-problema sfortunatament ta' pajjiżna, ma nippruvaw nittekki li hawn suġġetti kollha sewwa minn hawnhekk għaliex m'għandix dubju li xi kulħadd ikun hemm min jesaġera xi ftit ukoll. Aħna il-konverzazzjoni kif qed taraw b'mod umoristiku għaddej hawnhekk għal-jum il-missier